Traskuraġni, periklu, nuqqas ta' ċess. Danu dak li rajna meta żorna triq tal-Adira wara Net News irċieva numru tal-menti minn diversi persuni li spiss f'dan l-istaġun il-bajja tal-Adira tkun isa t-tieni dar tagħhom. Filmati li xbidna evidenti traskuraġni kbira li hemm fiż-żona fej persuni għalunna kif anki hemm periklu meta wieħed jipprova jasal il-bajja. Persuni li għandhom problemi ta' mobilità faħru l-fatt li fil-bajja hemm aċċess li jagħti għajnuna biex wieħed ikun jista' jagħmel użu mill-faċilitajiet tal-bajja. Iżda l xejn hemm dan kollu jekk biex tasal għall-bajja hemm il-periklu u nuqqas ta' ċess. Rajna wkoll kurduni mal-art fil-waqt li roundabout ewlenija hija mimlija terrapien u materjal ieħor. Net News saru wkoll l-entratura tal-Park tan-Natura 2000 fejn rajna li maqluħ mal-art u ħdejhom kien hemm ukoll numru ta' tabelli li suppost iservu ta' gwida għal pubbliku. Min informazzjoni li waslet in ambjentalisti qed jaraw kif il-bajja mhux qed tkun imħarsa kif suppost fejn anke r-ramel mhux qed jingħata l-prijorità. L-esperti saħħu magħna li jekk il-bajja mhux se tingħata l-prijorità meħtieġa, il-Blue Flag tal-Adira li issa ilha mill-2010 hemm ċans tintelef.